Program speċjali tara nissa nisej xandar is-sibt se jerġa' jagħti l-opportunità lil Maltin biex jagħtu donazzjonijiet bris-tfal tal-Brażil li jgħixu fil-fażelas. Partijiet tal-Brażil magħrufin għal faqar u problemi soċjali oħra, speċjalment dik ta' vjolenza. Il-flus se jmorru għand is-Sorijiet Agostinjani fl-Inħawi li jaħdmu biex jagħtu tama għal futur aħjar lil dawn it-tfal. Joseph Ketkuti, il-prezentatur tarani issa spjega b'entużjażmu kif ta' kull sena dan il-programm jagħmel mirakli għal persuni żvantaġġjati madwar id-dinja u appella biex it-telespettaturi jerġgħu ikunu ġenerużi. Aħna inħeġġu l-Maltin Lawċin biex ikunu magħna propju l-lejla wara l-aħbarijiet sabiex niġbru għal dawn is-soriti ma niġbru għal dawn it-tfal. Ejja ħalli inbidlu l-ħajja dawn it-tfal, ejja ħanamlu kif dejjem ngħidu aħna Faranissa, il-ħajja tagħhom inbidluhom il-lejla n-nar u l-ħolm tagħhom isir realtà. Dejjem bl-għajnuna tal-qalb tal-Maltin Lawċin li konvint li ħajkunu magħna anki f'din il-missjoni sabiħa, missjoni Brażil.